Mhux veru li kien hemm ftehim biex ikun hemm żewġ dibattiti biss bejn il-mexxejja taż-żewġ partiti għall kampanja tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Dan sostnieh il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħaxija quddiem il-bini tal-Istazzjon Nazzjonali. Ftit ħin qabel suppost kellu jsir id-dibattitu bejnu u bejn Joseph Muscat fuq Xarabank, iżda li Joseph Muscat ħarab minnu. Qal illi kien miftiem minn qabel illi il-programm tal-lejla ma kienx ħajsir għax kien hemm żewġ dibattiti oħra. Għal darb'oħra dan mhuwiex minnu. Qed nassistu għal kontroll tal-informazzjoni min-naħa tal-Gvern. Il-kontroll f'dawk li huma rapporti li l-Gvern ma joħroġ, il-kontroll f'dak li hu xi xandar fuq l-istazzjon tal-Istat, dan huwa tnaqqir minn dak li huwa l-informazzjoni aċċessibbli għan-nies għall-poplu ġranet qabel l-elezzjoni. Lanqas ma hu veru dak li qed jgħid Muscat li kien hemm ftehim bejn iż-żewġ naħat biex il-Parlament jaġġorna wara l-elezzjoni tal-25 ta' Mejju. Adrian Delia qal li kien hemm 6 seduti skedati qabel l-elezzjoni, diversi kelliema lesti biex jiddiskutu suġġetti importanti fosthom l-awtorità dwar protezzjoni tal-embrjuni. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li l-Prim Ministru ilu jgħid li l-elezzjoni bejn il-mexxejja u li jrid jiddibatti numru ta' suġġetti, Muscat għażel li jaħrab mid-dibattiti. U temm li dan l-aġir u tentattiv ta' kontroll tal-informazzjoni mill-Gvern dwar xi xandar fuq l-istazzjon tal-Istat. Qal li dan huwa wkoll tnaqqir tal-informazzjoni aċċessibbli għall-poplu ġranet biss qabel l-elezzjoni.